Il-kampanja elettorali tal-Prim Ministru Robert Sabela għandha ddominata mill-kriżi li daħal fiha l-gvern wara li rriżenja id-deputat Prim Ministru. L-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna li kellna rriżenja ta' din ix-xorta minħabba akkużi kriminali. Sa issa l-poplu kollu għadu qed jistaqsi min se jitpoġġa fil-kariga ta' deputat Prim Ministru u Ministru għal fondi Ewropej. U fuq kollox, min se jkun qed jiġi nominat għal Kummissarju Ewropej. Waqt diskors f'Santa Venera l-Prim Ministru kompla jattakka l-ġudikatura u tenna li dawn il-ġrajiet kollha li qed nesperjenzaw bħalissa qed jinfluwenzaw il-vot ta' 8 ta' Ġunju, attakki li jissoktaw minkejja twissija li tat il-President ta' Malta, minkejja il-protesta paċifika li għamlu l-istudenti universitarji u minkejja s-sejħa li saret minn diversi korpi kostitwiti. U il-ġurnata l-għażlet biex tagħlaq l-inkjesta kienet il-ftuħ tal-kandidatura l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. L-eluq tal-inkjesta, jekk mhux il-kontenut ukoll kien maħsub biex jinfluwenza dal-mument li qegħdin fih bħalissa. Ma nqax ukoll id-diskors ta' qabel dwar is-suppost establishment bil-Prim Ministru jispiċċa jitkellem dwar kastigi u inġustizzi. Diskors negattiv li kompla jiddomina din il-kampanja elettorali min-naħa tal-Labor.